Meta persona ċempel fuq il-numru 112 minħabba xi każ ta' emerġenza, għandha dejjem tibqa' kalma u tgħaddilna d-dettalji, għax dan huwa punt verament vitali għalina biex inkunu nistgħu nibagħtu il-vetturi fil-lokazzjoni msemmija. Il-persuna li nistgħu nimmaġina li jkollha xi daqsxejn tal-paniku fuqha għandha hemm tgħaddilna t-triq kif inhi. Xem jaqbad jekkux il-raba solar, il-tini solar, il-telet solar, jekkux kamra ta' sodda, jekk ċina. Dawn hija kollha punti importanti, għaliex aħna rridu nibatu it-trakk adattat għal dik is-sitwazzjoni. Inutli immorru bit-trakk kbir u mbagħad insibu li ma nistgħux nitlu. Anki jekk jista' jkun jgħaddunna dik li ngħidulhom landmarks. Isem ta' ħanut, knisja, kappella, xi ħaġa li tkun rinnomata ma' dak ir-raħal. Għaliex bihom aħna iktar naslu malaj biex inkunu iktar effettivi u nżidu l-effiċjenza tagħna ħalli naqdu kemm jista' jkun lill-poplu mill-aħjar li nistgħu. Civil protection. Iva. Hemm dar taqbad mar sal-forn. Triq, li sem ta' triq. Il-kampnar. Xie kem hemm għoli, sinjur, it-tieni solar. Kamra hemm in-nies ġewwa, ma tafx, id-dar tiegħek jew le? Id-dar tiegħek? Id-dar tiegħek. Ma tafx hemm xit-tifel, mela, alright. Ġifieri, ma tafx hemm xin-nies ġewwa. In-numru tal-bib tieni, sinjur, in-numru tal-bib. Number 6. Alright, ħanibatom. Grazzi. Grazzi. Sierra 6, Sierra 6, 0 Charlie. Sierra 6, exercise. Għanna nar ġodar, mar sal-forn, triq il-kamp nar. Sezzjoni tal-Urban Search and Rescue hija sezzjoni trenjata wkoll anke għall-fire u l-affarijiet l-oħra bħal huma n-nies tagħna tal-protezzjoni ġibili li għandhom speċjalità iktar fejn jidħol high angle rescue, confined space, meta jaqgħu jaqxi bini, mor jagħmlu search and rescue. U iktar il-professjonalità tagħhom tiġi fejn jidħol affarijiet taħbula. U affarijiet oħra ta' tiftix u salvataġġ.